Aktar proposti konkreti mill-Partit Nazzjonalista. Proposti din id-darba għas-settur agrikolu Malti, fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illum kellu l-okkażjoni li iltaqa' ma' diversi bdiewa fejn spjega l-proposti li qed iwassal il-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Aħna nemmnu illi irridu ngħinu lil dawn il-familji, ngħinu lil dawn il-bdiewa, r-raħala u s-sajjieda, u waqt li qed ngħinu lilhom ikunu qegħdin ngħinu wkoll lill-konsumatur, lill-ġenituri, lit-tfal u l-tfal tagħhom għaliex b'dak il-mod ikunu anke huma qed jiklu mhux biss tajjeb u aktar b'saħħtu, imma wkoll qed inkunu qegħdin ngħinuhom biex jixtru prodott li ma jkunx għali fil-prezz. Sentiment komuni fost il-bdiewa tal-imġar u żebbi kien it-tħassib tagħhom dwar diversi sfidi li qed jaffettwaw il-ħidma tagħhom fosthom il-piżijiet burokratiċi li żdiedu f'dawn l-aħħar snin, piżijiet li qed iwasslu biex iż-żgħażagħ ma jażlux illi jaħdmu dan ix-xogħol. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi jaħdem biex l-anomaliji żejda li jeżistu jitneħħew. Fost il-proposti li l-Partit Nazzjonalista għandu għal dan is-settur hemm it-twaqqif ta' Aġenzija għal Promozzjoni tal-Prodott Malti, programm intensiv ta' inċentivar tal-produzzjoni organika favur ambjent naturali u programm estensiv ta' edukazzjoni u proġetti li attiraw bdiewa żgħażagħ. Apparti dan se jingħata appoġġ lil bdiewa permezz ta' sosten tas-suq lokali u tnaqqis fil-pis eċċessiv ta' regolamentazzjoni u l-ispejjeż ipoġġew lill-bidja Maltija f'morsa inġusta. Gvern ġdid Nazzjonalista se jindirizza l-ispejjeż tal-bdiewa is-sajjieda u r-raħala billi jgħinhom jaċċessaw fondi Ewropej, iddaħħal sistema ta' sussidju fuq fuel u jelimina ir-renta tal-meters tad-dawl l-ilma. Żgur ħanatuh ukoll lodda l-għajnuna biex fejn hu possibbli anke jixtri dik l-art ħalli dik l-art tkun tiegħu kun jista' jaħdimha għal ġid tiegħu u tal-familja ma fuq kollox għal ġid tal-konsumatur, għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Biex bekk il-prodott Malti frisku ġenwin aħna nipproteġuh u nadduh aktar lejn il-konsumatur. Matul din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat minn diversi kandidati għall elezzjoni ġenerali se jikkontestaw fiżem il-Partit Nazzjonalista.